L-Aqda Repubblika bagħtet ittra lill-Kunsill Ewropew li fiha ddikjarat li l-eks Ministru Edward Zammit Lewis mhux idonju għal kariga ta' imħallef fil-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja. Fittra firmata mill-President tar-Repubblika Vicky Ann Cremona intqal li Dr. Zammit Lewis serva bħala Ministru taħt Gvern Laburista fi żmien meta nqatlet Daphne Caruana Galizia u għalhekk qalet li huwa parzjalment responsabbli tal-ħolqien ta' klima ta' impunità biex din inqatlet. L-Aqda Repubblika qalet ukoll li Dr. Zammit Lewis kien qrib ferm tan-negozjant Jorgen Fenech li huwa l-allegat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizia. Tallega wkoll li dan irċieva rigali mingħand Fenech fosthom btajjel flukandi. Timmarka wkoll kif l-eks Ministru ddefenda l-pożizzjoni tal-eks Chief of Staff l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Schembri meta ħareġ li dan fetaħ strutturi fil-Panama. L-Aqda Repubblika allegat ukoll mal-Kunsill Ewropew illi ma ħarġet ebda seħħa pubblika għal din il-kariga u għalhekk il-Gvern se jkun qed jagħżel direttament lill-kandidat li jixtiequ. B'reazzjoni l-Ministeru tal-Ġustizzja fittra bit-tweġiba l-Kunsill Ewropew wieġeb għall allegazzjonijiet ta' Repubblika u qal li mhux minnu li ma ħarġet ebda seħħa pubblika għal din il-kariga. Fittra mibaw tal-Ministeru pubblika seħħa pubblika li ħarġet fil-Gazzetta tal-Gvern f'April li għadda u qal li din tikkonferma l-allegazzjoni ta' Repubblika mhijiex veritiera. Żied jgħid li huwa ta' dispjaċir li waqt li l-ittra tal-Aqda Repubblika tgħid illi hija intiża sabiex tiddefendi s-sandra dritt jidher li hi aktar immirata biex tattakka personalment kandidatura potenzjali Maltija. Fl-ittra tiegħu il-Ministru Jonathan Attard spjega li fuq livell nazzjonali għaddej il-proċess ta' għażla u fil-ġimgħat li ġejjin se jsiru l-intervisti mal-kandidati potenzjali. Temm jittama li l-bord tal-għażla iqis lil kull kandidat potenzjali b'mod ġust.